Fi Brussell u lilin għaddejjin diversi spekulazzjonijiet li l-Polonja se jkun il-pajjiż li jmiss li joħroġ jew jitkeċċa mill-Unjoni Ewropea. Dan wara li l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja kkundanat lil Polonja għal riformi ġudizzjarji li jmorru kontra l-ispirtu tas-saltna tad-dritt. Minkejja dan, il-Qorti Kostituzzjonali fil-pajjiż iddikjarat li d-deċiżjoni tmur kontra l-Kostituzzjoni u m'għandix tiġi kkunsidrata. Osservaturi legali qed iqisu din id-dikjarazzjoni bħala indikazzjoni ċara li l-Polonja trid timmina l-liġijiet Ewropej jew anki titbiegħed mill-Unjoni Ewropea. Il-Polonja li bħal pajjiżna ssieħbet fl-Unjoni Ewropea fl-2004 hija obbligata li timxi mar-regoli u liġijiet Ewropej. Iżda l-Gvern ta' Varsavja, imsieħeb fil-Partit Popolari Ewropew, spiċċa maqbud fi kwistjoni mal-pajjiżi l-oħra minħabba riformi kontroversjali li introduċa fi frar tas-sena l-oħra. Minn dak iż-żmien l-imħalfin Pollakki ma setgħux jirreferu każijiet lill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja, fl-istess waqt li nħolqot sistema dixxiplinarja li tirrestrinġi l-indipendenza tal-ġudikatura. Ir-riformi mill-Gvern lemin Pollakk kienu meqjusa bħala theddida s-saltna tad-dritt mill-Qorti Ewropea. Issa l-każ jinsab quddiem il-Qorti Kostituzzjonali tal-pajjiż. Jekk il-każ jinqata' kontra l-Gvern Pollakk, il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja tkun tista' tordna lil pajjiż biex jissospendi parti mir-riformi. Jekk iseħħ bil-maqlub kif hija l-indikazzjoni, il-Polonja trid tbiddel il-Kostituzzjoni jew tirtira mill-Blokk Ewropew. Madwar sentejn ilu il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola imxiet differenti ħafna mal-Gvern Pollakk milli kif iġġib ruħha kontra Malta. Dakinhar kien irrapportat kif laqa fejn attakkat lil Malta, Metsola mużatx l-istess riga mal-Polonja u ma votatx biex isir rapport dwar is-saltna tad-dritt f'dan il-pajjiż. Il-votazzjoni kontra l-Polonja kienet intilfet b'vot wieħed biss, li jfisser li d-deċiżjoni ta' Metsola kienet iżjed minn strumentali. Attitudni simili għal din mill-istess Metsola ġiet innutata diversi drabi u fil-konfront ta' pajjiżi Ewropej oħra.